Il-ġimgħa tajba. Illum 25 ta' April, il-festa ta' San Mark l-Evanġelista. Nilqakom għal qudiesa u r-Riżarju mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum il-festa ta' San Mark Evanġelista. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi f'nat il-medmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Muli Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Muli Iben waħdini Ġesu Kristu, muli Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-drubiet tad-dinja ħinna lina, int li tneħħi d-drubiet tad-dinja ilqa tal-tana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti mlejt bġieħ kbir lill-Evanġelista tiegħek San Mark billi tajtu l-grazzja li jxanda l-Evanġelju. Għamel infittxu t-triq li huwa għallimna biex nimxu bil-fedeltà wara ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miekixu jisaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq tal-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, tħassmu l-kol kemm intom bl-umiltà lejn xulxin, għax Alla jiqfilhom lill-kburin, imma jagħti l-grazzja tiegħu lill-umli. Kunu mela umli taħt lied setana ta' Alla biex hu jerfa'kom meta jasal il-waqt. Ixħtu fuq l-ħsibijiet tagħkom kollha għax hu jaħseb fikom. Kunu meqjusa u għassu. Il-għadu ta'kom ix-xitan qisu l-jum jgħajjat, idur u jfittex lil min se jibla. Iqfulu sħaħ fil-fidi. Intom tafu li ħutkom imxerdin fid-dinja qegħdin jaqsmu magħkom l-istess batijiet ta'kom. Imbagħad, wara li tkunu batejtu għal ftit żmien, Alla li jagħtiku l-grazzja li sejħilkom għas-sebħ tiegħu ta' dejjem fi Kristu u nnifsu jerġa' jqajjimkom, iwettaqkom, isaħħaħkom u jqiegħdkom fis-sod. Tiegħu is-seta' għal dejjem. Amen. Ktibtilkom dan il-ftit kliem permezz ta' Silvanu li għalija u hija fidil biex inwissikom u nixdilkom li din itassew il-grazzja ta' Alla. Żommu sħiħ fiha. Il-Knisja li f'Babel mażura bħalkom isselli għalikom. Isselli wkoll għalikom Marku li hu ibni. Sellmu lil xulxin bewsa ta' mħabba. Islim lilkom ilkoll, intom fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla.
Salm responsorjali ngħidu flimkien, tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Tjubitek mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Min nisel għan nisel b'fom minn xandar il-fedeltà tiegħek. Għax jienet il-ħnina imwaqfa l dejjem. Fis-sema int wettaqt il-fedeltà tiegħek. Flimkien, tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Ħajfaħru smewiet l-ġubijiet tiegħek mulej u l-fedeltà tiegħek fil-ġemgħa tal-qaddisin. Għax min hemm fis-sema daqs il-mulej? Min minn dawk li hemm fis-sema jiġbaħ lil-mulej? Flimkien, tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaf jgħajjad bil-ferħ li jimxi mulej fid-daw tal-ħarsa tiegħek. Bismek jitennew il-jum kollu u bis-sewwa tiegħek jitollew. Flimkien, tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Aħna nxandru Kristu msallab li hu l-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla. Il-mulej ma'kom. Eluq tal-Evanġelju ta' San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom murru fid-dinja kollha. Xandru il-bxara tajba lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammet isalva iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jissieħbu ma' dawk li jemmnu. Fismi ikeċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu s-srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jiġib il-mewt, ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qgħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. U mbagħad marru jippretkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. San Mark huwa wieħed mill-4 evanġelisti. Kien il-kuġin ta' San Barnaba u fil-fatt narawh flimkien ma' Barnaba u Pawlu f'wieħed mill-vjaġġi missjonarji tagħhom. Bad kien hemm xi żmien kien hemm isu nuqqas ta' ftehim kif naqraw fl-Atti tal-Apostli kapitlu 15 u spiċċaw imur ma' Barnaba u Pawlu mar band oħra. Imma iktar il-qoddim naraw li reġgħu flimkien. San Pawl fl-ittra tiegħu il-Timotju t-tinitra jgħidlu ġib miegħek il-Marku li swieli ħafna għall-ministeru. Hemm din ir-rabta kbira propju fit-tħabbir tal-Evanġelju. U San Mark l-Evanġelju tiegħu huwa l-iqsar wieħed. Imma aktarx li kien l-ewwel wieħed li nkiteb. U Evanġelju fih ħafna episodji differenti b'ċertu ritmu, anki il-kelma stess Evanġelju li tfisser aħbar it-tajba fih insibuha l-iktar drabi ripetuta il għaliex hu kellu dan l-iskop illi jwassal l-aħbar it-tajba speċjalment lil dawk li kienu persegwitati minħabba l-aħbar it-tajba. Allura biex jagħmlilhom il-qalb, jagħtihom kuraġġ u fl-istess waqt jgħinhom biex ikomplu iwasslu l-Evanġelju. Fl-Evanġelju tiegħu hemm ċerti karatteristiċi wkoll.
tajjeb illi anki nsemmu xi ftit li huma interessanti ħafna għalina li dejjem nisimgħu din il-kelma biex tista' tgħinna f'ħajjitna. San Mark jenfasizza ħafna Ġesu liben ta' Alla. Fil-fatt, l-ewwel kelmiet tal-Evanġelju tiegħu, proprju l-ewwel vers jgħid l-Evanġelju ta' Ġesu liben ta' Alla. Imbagħad l-ewwel ma jġib hu nitkellimx fuq Ġesu żgħir, imma l-ewwel iġib proprju lil San Ġwan Battista li jħejji t-triq għal-mulej, imbagħad il-mamudija ta' Ġesu fejn hemm jinstema' wkoll il-leħen tal-missier li jgħid inti ibni l-Ażiż fik sibt il-għaxqa tiegħi. U jekk imorru lejn l-aħħar imbagħad, meta Ġesu kien fuq is-salib, proprju l-aħħar parti tal-Evanġelju ta' San Mark, hemmhekk għandna liċ-ċenturjun li jistqar dan ukoll, li jgħid dan kien tassew liben ta' Alla, dal-bniedem kien tassew liben ta' Alla. San Mark jenfasizza wkoll is-saltna ta' Alla li Ġesu ġi biex iwassal is-saltna ta' Alla. Fil-fatt, l-ewwel kelmiet ta' Ġesu fl-Evanġelju ta' San Mark huma proprju hekk, iż-żmien huwa mitmum, is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. U għalhekk dak li jagħmel Ġesu huwa proprju biex iwassal is-saltna ta' Alla. Insibuh f'San Mark, Ġesu jfejja, jagħmel ħafna mirakli, ikeċċi xjaten, jgħallem, hemm anki xi paraboli, hemm xi 5 paraboli li huma proprju f'San Mark biss insibuhom proprju biex iwassal din is-saltna ta' Alla. U f'San Mark ukoll għandna lil Ġesu miexi dejjem lejn il-mument tal-passjoni tiegħu, il-mewt, imbagħad il-qawmien tiegħu, ma miexi lejn Ġerusalemm. Fil-fatt, Ġesu jgħin anki lid-dixxipli biex jarfu xi tfisser tkun dixxiplu tiegħu. F'San Mark toħroġ ċara ħafna din, anki jekk id-dixxipli tiegħu fl-aħħar mbagħad kien hemm min ittradih, min ċaħdu u l-parti kbira kważi kollha abbandonawh. Imma Ġesu jispjega xi tfisser tkun dixxiplu tiegħu. U fl-Evanġelju ta' San Mark għandna 3 tħabbiriet li għamel Ġesu qabel dwar minn xiex se jgħaddi u s-sofferenza li se jgħaddi minnha biex isalva lill-umanità. Ġifieri iħabbaru il-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu fit-3 mumenti differenti. Anki biex juri fil-fatt diġà minn qabel illi id-tbatija se twassal għall-glorja li fl-aħħar mill-aħħar hemm din ir-rebħa ta' Alla bil-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Illum rajna l-eluq tal-Evanġelju skont San Mark fejn Ġesu jgħid lil 11 morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. U dik hija wkoll il-missjoni tagħna. U għalhekk illum nitolbuh il-mulej bl-interċessjoni ta' San Mark biex aħna narfu din il-missjoni tagħna, nilqgħu l-Evanġelju aħna l-ewwel nett, narfu l-missjoni li għandna li nħabbru l-Evanġelju u jagħtina l-grazzja li tassew bil-kelma u bix-xhieda ta' ħajjitna nistgħu nwasslu l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Nresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna nilqgħu bil-qalb il-kelma tiegħek kif fisserilna wkoll San Mark
u nejxuha f'ħajjitna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin f'Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk speċjalment ukoll għal min għaddej minn tbatija kbira fil-mart tiegħu jew qiegħed ukoll f'mument kritiku. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li llum jiċċelebraw eluq sninhom biex inti tberikhom, timlihom bl-imħabba tiegħek u tħarishom dejjem f'ħajjithom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-anzjani li huma waħedhom jew li jħossuhom waħedhom ukoll biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, niftakru mod speċjali fil-poplu tal-Ukrajina u f'popli oħra wkoll illi għaddejjin minn tbatija mulej jaqaf magħhom għatihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Mulej aħna nagħtu ġieħ il San Mark għall-glorja li tajtu bħala evanġelista tiegħek. U fiċ-ċokontana nitolbuk biex tilqa' dan is-sagrifiċċju ta' tifħir li aħna sirin nofrulek ħalli l-Evanġelu jibqa' jixxandar bla għeda fil-Knisja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti rid li Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk maqtejja kollha tal-anġli b'qiema kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex mirrajħi bati, ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċa tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatti li wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, ma' l-Apostli ma' San Marku l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi sanktatatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li l-ikel li ħadna mill-art tal-imqaddes iqaddisna u jqawwina fil-fidi tal-Evanġelju mxandar minn San Mark. Bi Kristu Sidna. Amen. Ilmu lej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lil Alla. Ir-Rużarju l-barka sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-moment ta' tal-pallum. Infakkarkom li min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta li se jkun fih id-diskorsi bil-Malti u bl-Ingliż tal-Papa kif ukoll diversi ritratti jista' jċempel fuq 2569 9100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsellmilkom. Noffru dan ir-Rożarju llum għall-missjonarji kollha li qegħdin ixandru l-Evanġelju f'postijiet differenti tad-dinja, ma speċjali niftakru fil-missjonarji Maltin. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħuġġena l-erwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost insan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost insan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost insan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost insan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost insan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost insan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost insan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost insan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna li kisma tarbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrina d-dobiet naħarisna minnata l-infern. U ġenera kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrina d-dobiet naħarisna minnata l-infern. U ġenera kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem.
Missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib istaħlisna mid-deni għammi. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirka inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirka inti fost in-nisa birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirka inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitimmin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera bih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħammis misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobisna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-menuħati għalina la taħannix fit-tiġrib isteħlissa mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. U ġenera bih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turframent il-Ġesu u frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-menuħati għalina la taħannix fit-tiġrib isteħlissa mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen.
mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missir eternalla, ħenna lina, Ibenalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu qaddisalla, ħenna lina, Trinita qaddisa la wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Ommalla, itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tissoq kull ima, itlob għalina, xebba li tissoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-murda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddeja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammi l-Arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għaqlanna l-grazzja ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Dea Trapezani, itlob għalina, San Mark, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk niħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-Kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq Glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Parus għas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.